Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija nfexxi attakka s-servizz ta' trasport b'xejn għall-istudenti li beda jiġi offrut minn din is-sena skolastika għall-istudenti li attendu l-iskejjel tal-Knisja u tal-privat. Servizz li mhux biss neħħa aktar piżijiet minn fuq il-familja iżda anki hemm biex jibda jitnaqqas it-traffiku mit-toroq Maltin. Servizz li fi kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qiegħed jipprova jaljena lin-nies bih u qal il-Gvern m'għandu aptit jagħmel xejn. Biex jammixna laqasem ir-rieda laqasem l-aptit. B'attakki u kritika diretta lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat, Adrian Delija qal il-Prim Ministru m'għandux interess imexxi. B'Adrian Delija njora ħidmet il-Prim Ministru u l-Gvern immexxi minnu f'diversi oqsma, fosthom proġetti infrastrutturali, investimenti f'diversi oqsma, ħolqien ta' setturi ġodda bħal blockchain, għadd ta' miżuri soċjali u ekonomija b'saħħitha. Taċċandu teress dak li huwa tmexxija tal-pajjiż. Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija reġa' mar jitlob lil partitarji nazzjonalisti sabiex jagħtu l-flus lill-partit li jinsab fi kriżi finanzjarja. U dim din is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija qed jippretendi li l-Gvern jagħti l-flus lill-Partit Nazzjonalista. Jew b'xi għajnuna li il-Gvern ovvjament lilna l-Gvern lajtina postijiet, lajtina bini. Fid-diskors tiegħu il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar l-inkjesta Igrant u dan wassal għal reazzjoni tal-Partit Laburista li stqar li minkejja l-insistenza proċedurali tal-kap tal-Oppożizzjoni għal kopja sħiħa tal-inkjesta Igrant kif diġà kien talab li jsir il-Prim Ministru sa mill-ewwel ġurnata, il-ħafna diskors dwar il-kawża li fetaħ il-qorti ma jneħħi xejn mill-fatt li din l-inkjesta dwar Igrant tħammar wiċċ il-Partit Nazzjonalista ta' Adrian Delija li samel il-gidba dwar il-familja tal-Prim Ministru tiegħu. L-inkjesta Igrant ikkonfermat il-fabrikazzjoni tal-ikbar gidba fl-istorja permezz ta' dokumenti u firem folozz. Il-Partit Laburista qal li huwa wkoll tas-sew ta' għajb li llum Adrian Delija fisser il-flus li ser nagħtaw lura lill-ġenituri permezz tal-miżura ta' trasport b'xejn bħala l-Gvern qed jagħmel lajnej. Il-Partit Laburista qal li b'din it-tip ta' attitudni Delija qed iġib ruħu eżatt bħal ta' qablu. Mhux ta' bxejn li llum kien ikkonfermat li bħalu reġa' beda ċedoli u bħalu se jżomm sigriti lil dawk li jagħtu l-eluf lill-Partit Nazzjonalista minkejja li wieħed mod ġdid. Dan qed juri ma' kuljum li għaddi li Delija huwa totalment maqtuħ mhux biss mill-partit tiegħu iżda anke mill-poplu. Temet tajt l-istqarrija tal-Partit Laburista.